160 student qegħdin jitħarġu fil-programm ta' tgħallim alternattiv li jaqa' taħt il-Kulleġġ Santu Masmur f'Raħal-Ġdid. Programm li joffri opportunitajiet alternattivi lill-istudenti tal-5 sena tal-iskola sekondarja billi jitħarġu fi studji vokazzjonali. Fil-fatt fost l-oqsma li jitħarġu fihom l-istudenti hemm il-qasam ta' żbuħija, customer care, ospitalità, design, arti, welding u manutenzjoni tal-karozzi. L-istudenti mhux biss jitħarġu, iżda kisbu esperjenza ta' xogħol fil-qasam li kienu qegħdin jistudjaw fih. Fis-siġġimgħat li għaddew l-istudenti ntbagħtu f'kumpanniji u ħwienet sabiex fil-prattika jagħmlu esperjenza ta' xogħol. Tkellimna ma' żewġ studenti, Redimer Muscat u Xeris Sultana, li qasmu magħna l-esperjenza ta' tagħlim u l-gratitudni tagħhom lejn l-opportunità li jingħataw fid-dinja tax-xogħol. Teachers lesti biex jgħalmuk jagħmlu minn kollox biex jgħinuk biex tasal fejn tixtieq inti. Hija skola fejn ħadd titgħallem żgur, it-teachers kollha lesti biex jgħinuk, is-surmast dejjem hemmhekk hija tagħlina u ma jonqsok xejn aktar f'din l-iskola. Jiena nitgħallem beauty, din l-iskola tgħallimt ħafna affarijiet ġodda, nħu pjaċir nagħmel ħafna affarijiet hands-on u teachers jirrispettawna ħafna, surmast ukoll. Student jista' jdum jitgħallem fil-programm ta' tagħlim alternattiv sa' sentejn. Wara l-istudent ikollu l-opportunità li jew ikompli jitħarreġ fl-MCAST jew inkella jidħol fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evaris Bartolo esprima s-sodisfazzjon tiegħu għax dan il-programm bil-fatti qed jgħin l-istudenti jitgħallmu, jippreparaw u jaħdmu. Fisser kif l-isbaħ riżultat minn dan il-programm huwa tbissima fuq fom l-istudenti li b'tant ħeġġa u dedikazzjoni qegħdin jipparteċipaw f'dan il-programm. Il-Ministru Evaris Bartolo kellu kliem ta' tifħir lejn l-għalliema u kumpanniji li taw l-opportunitajiet lill-istudenti sabiex jiksbu esperjenza fid-dinja tax-xogħol.